Fl-10 ta' Ġunju 1945 ġiet ippubblikata l-ewwel ħarġa ta' gazzetta bl-isem Għawdex. Fis-snin 60 bidlet il-format għar-rivista bl-isem Il-ħajja f'Għawdex kif għadha sal-lum. Ir-rivista hija pubblikazzjoni tad-Djoċesi ta' Għawdex u kif jindika isimha hija ġabra ta' dak li jkun ġara f'Għawdex, bħal djarju tal-ħajja fil-Gżira Awċija, mill-politika għar-reliġjon u mill-kultura għall-ambjent u l-isport. Ir-rivista hija bħal ktieb tal-istorja li jiġi aġġornat kull xahar u minn sentejn l-hawn bdiet tiġi stampata bil-kulur. L-editur Francesco Pio Attart huwa konxu tal-isfidi għar-rivista fosthom għax anqas nies qegħdin jaqraw il-karta stampata. Madankollu stqar id-determinazzjoni li r-rivista tissokta tkun leħen li appella għaż-żminijiet tal-lum u riflessjoni kritika dwar argumenti marbuta mal-ħajja f'Għawdex. Illum qed immorru wkoll fuq fid-dinja diġitali, virtwali, nesploraw wesat ġodda fejn din ir-rivista tista' tasal għand aktar nies b'mod effettiv u dan l-aħħar ħdimna wkoll qed naħdmu wkoll fuq proġett biex dawn il-75 sena il-fuq minn 1000 ħarġa ta' tarif dwar Għawdex u dokumentazzjoni tal-ħajja Awċija ikunu wkoll disponibbli għal riċerkaturi fid-dinja diġitali. Spjega li dan il-proġett li se jaħlu Enċiklopedija Diġitali tal-ħajja f'Għawdex qiegħed isir f'kollaborazzjoni mal-Ministeru għal Għawdex u l-Biblioteka Nazzjonali u għandu jkun lest fix-xhur li ġejjin.